Il-bidla ma tiġix minn minħoloq il-problemi, imma minn dawk li għandhom il-kuraġġ u determinazzjoni li jagħmlu l-bidla. Din hija l-weda li rrid nagħmel magħkom, li mill-ġdid noħloq sistema tas-saħħa li taħdem, li tagħti l-appoġġ lill-pazjenti u lill-professjonisti fejn id-dinjità, il-kura u l-fiduċja ma jibqgħux bis-swedi ma jsiru realtà. U fit-30 ta' Mejju, il-vot tiegħek mhux sempliċement għażla ma' dikjarazzjoni li żejjed huwa żejjed u li Malta jistħoq ilha aħjar. Ex-qar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch meta fit-Times spjega kif wara 13 sena ta' Gvern Laburista qed naraw il-konsegwenzi tan-negliġenza u kien għalhekk li mill-bidunet ta' din il-kampanja elettorali l-Partit Nazzjonalista beda mis-settur li jagħti d-dinjità u l-kwalità tal-ħajja. Is-settur tas-saħħa. Alex Borch spjega kif bħalissa għandna sistema fejn il-ħaddiema qed ikunu eżawriti. Il-pazjenti saru sempliċement numri u fejn dawk li jaħdmu f'dan is-settur qed iħossu li ħadd mu qed jismagħhom. Ħadd mu qed jagħtihom l-appoġġ fuq kollox bla motivazzjoni. Dan meta xorta qed jibqgħu jagħtu il-100% u aktar. Għal dan huma jistħoqilhom aktar gratitudni. Stqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista fil-kitba tiegħu. Alex Borch semma kif għal żmien twil wis il-pazjenti baqgħu jitqiesu biss bħala numri. Jien nirrifjuta li nħalli dan iseħħ. Kull pazjent huwa missier, tifel jew tifla, persuna bi-storja warajha, temm jgħid Alex Borch u għalhekk il-poplu tas-sew jisħoqlu nifs ġdid.